Fil-ftit żmien li baqa' qabel tidħol fis-seħħ ir-riforma tal-edukazzjoni tkomplux tħallu lill-għalliema fil-għama. Dan huwa l-appell tal-Unjen tal-Għalliema li waqt konferenza tal-aħbarijiet spjegat kif id-direttorati tal-edukazzjoni qed jaġixxu bħal donnom fi stat ta' paniku. Aħna ma rridux li nidħlu r-riforma b'dan il-mod, aħna rridu nkunu ċerti x'sa nagħmlu li kollox ikun preparat biex kam September in the new scholastic year. We won't have any regrets. Parti mir-riforma edukattiva se tidħol fis-seħħ f'Ġunju li ġej bl-eżami tal-benchmarking. Imbagħad f'Ottubru iżjed tfal se jmorru fi skola sekondarja waħda flok jinqasmu fi skejjel sekondarji u f'junior lyceums. Aħna nafu li fadal ftit xhur, għad hemm ħafna mistoqsijiet illi ma taqgħux tweġiba tagħhom. U jien indikajt x'inhuma dawn jiġifieri kollha u qed nistennew almenu fl-aħħar 3 xhur xhur li fadal nirrispondu. Il-President tal-MUT John Bencini ppreżenta lista ta' fatturi fir-riforma li qed iħassbu lill-għalliema. Fosthom l-implementazzjoni ta' taħriġ għall-għalliema u nuqqas ta' informazzjoni dwar il-benchmarking nazzjonali għaliex s'issa l-iskejjel indipendenti u tal-Knisja għadhom ma kkommettewx ruhom dwaru. L-għalliema huma mħassba wkoll dwar il-kurrikulu u s-sillabus il-ġdid li kellu jsir fl-2009 imma s'issa għadu ma ħareġ. L-MUT qalet li jeżistu wkoll problemi dwar kif se taħdem is-sistema ta' tfal b'abilitajiet differenti fl-istess klassijiet. L-Unjen temet tajt li qed jittieħdu diversi inizjattivi tajbin iżda li m'għandhomx isiru kollha f'daqqa għax qed iħawdu kemm lill-għalliema kif ukoll lill-istudenti u l-ġenituri tagħhom.